konkors Kanzunetta Indipendenza Junior. Ħattifla tal-ħabiba issa jinnibża mid-dem m'għandi xewqa nasħassem Nissiririni avukata spizzjatini xi ċamata għadni żgħira u moħħi rrieħ żgur għalissa m'għandi ħsieb Tiegħi aqwa simgħu din noħti tridni kap tal-Malti Inti u b'dan ikun kuntent mur arak fil-Parlament La tfixklunix la tħawdunix ħansiru l-istazzjonix Aħna sirna fid-divertiment dal-aqwa ambjent ħalluna ndawdu dil-età jilagħbu b'ebda ansjetà Għaġla aħna żgur li m'għandniex tfixklunix u tħawdunix Nanna tridni nsir għallima għajjed titlob tajt islima Nannu jrid insir stilista dan xogħol ieħor mhux fil-lista Sija tridni segretarja dejjem tisem ċertu għolja Għalija dawn biss merijiet x'kel ġwieġi jew ħsibijiet Għaluli biex natal ix-xahar jiftu ħanut mhux bogħod mid-dar Ma nafx għaġla taf għalfejn biex jifrankaw euro jew tnejn Żgur għalhekk La tfixklunix, la tħawdunix, ħansiru l-istazzjonix Aħna sirna fid-divertiment dal-aqwa ambjent ħalluna ndawdu dil-età jilagħbu b'ebda ansjetà Għaġla aħna żgur li m'għandniex tfixklunix u tħawdunix Dan jinteressana għax il-futur huwa tagħna Quddiem żgur nagħtu każ għalissa fris